BirdLife Malta xejnet għal kollox l-istudju pubblikat fil-ġimgħat li għaddew mill-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba Konservazzjonisti l-FKNK li konkluda li l-kaċċa għal gamima u s-sumina f'Malta hija waħda sostenibbli. Ma' TVM News il-kap eżekuttiv ta' BirdLife Malta Mark Sultana qal li l-istudju mhux trasparenti u xjentifiku u għalhekk qed jitfa' f'aktar riskju l-ispeċi li qalu diġà huma vulnerabbli. Il-kap eżekuttiv ta' BirdLife Malta qal li l-istudju tal-FKNK unieqes minn kontrolli statistiċi bażiċi bħal rappreżentanza tal-kampjuni, il-marġini ta' żball u reviżjoni bejn il-pari ulterjuri. Dan it-tingħat li huwa studju xjentifiku però mhux qed jiġi ppubblikat. Jiġifieri la nafu min huma l-akkademiċi li jagħmluh, ma nafux il-metodoloġija li ntużaw, ma nafux il-bias, jiġifieri l-oġġettività ta' dan l-istudju. Normalment studju xjentifiku inti tiftħu għall-iskrutinju għaliex dak li jagħmel studju xjentifiku verament. Kompla jgħid li l-metodu tal-istudju huwa żbaljat minħabba li tajr jista' jiġi reġistrat minn numru ta' kaċċaturi u jxekkel il-veru stimi. Mhumiex qed jikkalkulaw għal dawk il-kaċċaturi li raw l-istess għasafar. Jiġifieri fil-waqt li forsi żewġ kaċċaturi raw qata ta' 10 u qata ta' 5, jekk l-ewwel kaċċatur minn dawk l-10 jew kaċċaturi warajh qatlu 5 u daw il-5 rom it-tieni kaċċatur, għall-istudju tal-FKNK kien hemm 15-il gamiema. Mentri fil-fatt kull ma kien hemm 10. Allura meta tiġi biex toħroġ il-persentaġġ huwa żbaljat. Huwa talab l-istudju ta' din ix-xorta jagħmlu l-gvern. Madankollu qal li dan ma jridx jagħmlu għax kieku r-riżultati juru li l-kaċċa fir-rebbija mhix sostenibbli.